Manuela kienet mara mill-isbaħ ta' 33 sena. Twildet u għexet u mora kollu f'Kerrejja l-Belt Valletta. Iż-żewġet żgħira u weldet 3 ulied: Marta, Daniel u Anna. Imma meta binta l-kbira kienet għadha kif għalqet 12-il sena, żewġa kellu aċċident fatali fuq il-post tax-xogħol u sfat armla. Sit il-kera ma ġabilix ħnina. U wara li qabżet żewġ pagamenti, keċċiha l-barra bit-tfal b'kollox. Omma Dominka hija mara skruppluża u reliġjuża, konservattiva ħafna u ma tħallija lixxa lil ħadd fejn jidħol it-twemmin tagħha. 3 snin wara l-mewt ta' żewġa, Manuela bdiet toħroġ ftit minn qoxrita bis-saħħa tal-ħbib tagħha, Lorna u Agnes. Bdew imorru jippassiġġaw qar id-dud u hemmhekk iltaqat ma' Pedro. Ħanħu biċċa kollha ma. U issa stenna sakemm naslu d-dar. U hija ħarġna mill-qudiesa. Iva ħu biċċa kollha hija. Kemm sabiħa ma. Mur u gost. Prova. Xek. X'inti sabiħa l-lejla, għażiża tiegħi. U int mhux binqas ngħidlek x'int eleganti l-lejla. Allura, fejn se toħodni speċjali f'dan l-aħħar lejl flimkien? Inti issa dal-waqt tkun taf. Mela tlaqna. Kolli mmur qalbi. Nħobbok. Nitolbok. Tinsinix. Toqgħodx titħasseb fuqi. Dal-waqt narak. Nibatlek żgur. Emmen dak kollu li ngħidlek.
l-iskola bħalissa. Imma x'se nagħmel? Kif se nagħtihom l-aħbar? Min se ngħidha l-ewwel? Jew nħallihom jintebħu weħidhom u nwieġeb wara. Danna tiegħi. Waslet qabel ma xtaqt. X'inqala Manuela. Imxi ġewwa sabiħa tiegħi ma nkunux għalajn in-nies. Mank tibqa' ħelwa miegħi hekk l-issir taf. Min jaf x'ġej għalija la ngħidilha. Tista' tgħidli x'qed iħassbek dal-għodu. It-tfal ma ġralhom xejn żgur, ħadni kif rajthom niżlin kollhom ferħana. Mela li ġara, lilek ġara. Ma stax nimmaġina xi ġralek. Ma, li se ngħidlek. Naħseb se tispiċċa tisħetni jew tumbrani. Jew war minn hekk. Naħseb għaskun tittarani aktar bajnejk. Nisħtek, għaliex? Fitta xejn li xed jiġri, Marja tal-ħniena. Ma, ftit tal-ġimgħat ilu bdejt noħroġ ma' wieħed. Sirna ħbib ħafna, anzi, sirna nħobbu l-xurxin ukoll. Fuq dan l-inkwit kollu li għandek, Marja Santa? Minu? Nafu jien? Min hawn? Min ta' minu? Ma tafux ma jistax ikun tkun tafu. Taf li ma nistax naqbad art, għaliex qed tgħidli dan kollu binti. Se tgħidli minnu jew se noqogħdu nilagħbu bil-bżallu. Pedro jismu. Pedro. Ta' x'isemu? Asna fil-ħadd jismu Pedro jien. Min fejnu? Mill-Brażil. Brażiljan ismu. Brażiljan. Swet ġifieri. U x'għamillek dan Pedro biex qed tibki dal-biki kollu? Irġtila ma. Kolli darbija minnu. Binti tqila. Se jkollha darbija barra żwieġ. Alla tal-ħniena jħenna lejk, binti. Aħfilli ma, aħfilli. Jieċetinni naħfillek, binti. Jien m'għandix naħfillek hux. Idnob mhux li għamiltu. Lejlu trid titlob għall-maħfra u biss għandu ċ-ċavetta tal-maħfra tagħna. Naf ma, naf. Qabel affixta mis-sekond taf, mhux issa. Issa ma tistax terġa' l-arloġġ lura. Le, qatt ma stennejt xi ħaġa bħal di minn għandek jien. Mama, jekk taħfilli inti, u żgur jaħfilli. Se tipprova titfa' r-responsabbiltà tiegħek fuqi, hux? Nobek tiegħek, inti trid terfa' ħadd aktar. U lej għażra mhux hekk rid ngħid jiena, inti taf x'rid tinfisser? Ma nafx. Ma nafx. Mor, man. Mor. Aħjar titlaq lem. Isma' minni. Mor, titlaq.
Gino Lombardi jixtieq jirringrazzja lil dawn il-kumpaniji għall-għajnuna tagħhom fit-tnedija tar-Rumanz Odessa. Bizibi. The Look. Imagine Arts. Villamdina. Udar Productions School of Drama.